Għall-ewwel darba wara 20 ta' snin ta' stennija, familji li jgħixu fi 3 żoni remoti fir-Rabat se jkollhom aċċess għas-sistema tad-drenaġġ tal-Gvern. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Enerġija u l-Immaniġġjar tal-ilma ġew Mizzi li fisser kif wara snin twal ta' inkonvenjent fejn ir-residenti kellhom jagħmlu użu ta' fossos privati bil-problemi kollha li jġibu magħhom fosthom ta' bowsers, traffiku, irwejjaħ, ħela ta' fuel, emissjonijiet fl-arja u perkolazzjoni ta' drenaġġ fl-ilma tal-pjan, issa se jsir proġett ambjentali li permezz tiegħu se ssir sistema ġdida ta' drenaġġ l-istess bħalma sar fil-Baħrija taħt Gvern Laburista fl-ewwel leġislatura. Il-Ministru ġew Mizzi iddeskriva dan il-proġett bħala wieħed ambjentali li se jsir b'investiment ta' madwar 4 miljun euro, parti kbira minnhom kofinanzjati mill-Unjoni Ewropea. Il-proġett huwa maħsub li jtejjeb il-kundizzjonijiet ta' ħafna familji fl-akwati tal-Landrijiet, is-Salvatur u Ġnien is-Sultan. Kien spjegat kif ir-residenti llum il-ġurnata huma moqdija minn fossa li timtela wara 10 tiem u permezz tal-proġett id-drenaġġ se jiġi ppumpjat minn sistema ġdida magħmula minn kważi 8 kilometri ta' pajpijiet u 3 stazzjonijiet tal-ippumpjar iddiżinjata speċifikament biex twassal dan id-drenaġġ iġġenerat minn madwar 300 persuna għal tabarkat fejn se jiġi ittrattat u mdawwar f'ilma ġdid għall-użu ta' tisqija u industriji oħra. Ix-xogħlijiet mistennija jibdew fil-ġimgħat li ġejjin hekk kif toħroġ l-approvazzjoni mis-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali minħabba l-isfidi arkeoloġiċi kbar li hemm fl-akwati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.